Għont fit-3 ta' filgħodu, normali u ħriġt mid-dar xammejt riħa taħruq. U smajti som ġiġt tfaqqijat bħal bombi tal-festa. ċempil til-mara x'kienet xolet tila, ostja tila fejsan bassinet tila għaddejjem bil-festa. Jien, għalt li, ostja għalt li diġa, għalt li għodu 3:09 fil-għodu, għed tiliwam. ċempl, jilaw sajjer matri, ċemplu li mill-lasa, għalli ġon korti setlu iwa, għalli għax ħarqu l-ek karozzi. Kif għalli ħarqu l-ek karozzi, għatlu għadibdew t-ċajtaw dal-għodu għatlu għas b'sarta. Għalli salas għalli għax irriduk. Kif għata ċempil tarġet għalli ma daqsa taħar ormi, arġajt inżil ġajt hawnhekk, mbisibdi l-istraġi bil-karozzi mqabdinu. Milli nipparkjuhom xi sena hawnhekk. Qatt ma kelli problemi ta' xejn. Ma tista' tagħmel xejn hu. Ma tista' tagħmel xejn, ma tista' salva xejn minnhom hu. Ma tistax tagħmel mod ieħor li hemm issa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.